Nilqakom għal programm ieħor politiku. Lejla ġew l-istudio miegħi nilqa' Sabrina Ġus, nirringrazzjak Sabrina talli ġejt l-istudio magħna u ħana diskutu flimkien fuq l-ambjent u s-sostenibilità. Mela, għajdilna xi ħaġa fuqek. L-ewwel grazzi tal-istedina Malcolm. Jiena kont attivista fi żmien, so kont f'organizzazzjonijiet differenti, kont ġurnalista wkoll għal diversi snin u dejjem ħdimt fis-settur jew tal-ambjent, minoranzi, fejn jiena u inti hemmhekk forsi ma tantx konna naqblu, kien ikonna naqra xi ngħidu, però dejjem ħdimt ngħidu hekk favur min m'għandux vuċi. Issa inti l-fundatriċi ta' GSC Technology. Xi tfisser? X'inhi l-kumpanija u x'inhi l-missjoni tagħha fl-aħħar mill-aħħar tal-kumpanija? Mela, GSC Technologies bħala kumpanija bdiet qisu 4 snin ilu, kważi. GSC hija qasira għal Green, Sustainable and Eco u l-missjoni tagħna bħala kumpanija Malcolm hi illi naħdmu għal pajjiż aħjar. Aħna nixtiequ u rridu illi Malta vera tkun sostenibbli bħala pajjiż. U rridu nagħmlu dan bil-inizjattivi differenti li qed naħdmu bħala kumpanija biex il-pubbliku ikollu iktar aċċess għal dak li hu sostenibbli. Issa ħatorganizzaw summit. X'inhu da summit li ħatorganizzaw u x'se jkun fih n-nies forsi li ħajkun hawn mistednin u ħajitkellmu? X'taf li ħajkun daqsxejn interessanti mhux ħażin. Mela, jiena qed nuża dil-kelma sostenibilità. Issa dil-kelma hija overused daw Malta u nużawha forsi f'kuntesti li xi tfisser li tkun sostenibbli. Jien nixtieq nibda minn hemmhekk. Li tkun sostenibbli hi illi aħna bħala nies irrispettivament jekk intix politiku, jekk intix business person, jew jekk intix il-bniedem komuni, fl-aħħar mill-aħħar aħna kollha komuni, u illi nkunu nafu kif irridu ngħixu biex inkunu ċittadini aħjar u kif nistgħu nużaw ir-riżorsi tagħna illum biex ma jħallux impatt fuq il-ġenerazzjoni ta' għada. Issa, bdejn f'moħħi jiena ħaloq din il-kumpanija u peress li rridu nadukaw in-nies, nixtiequ nadukawhom fuq livelli differenti. L-ewwel ħaġa li se nagħmlu u li se nibdew b'dan is-summit Green Vision Summit and Expo, ilna naħdmu fuqu diversi kważi sentej u fuqhom issa mhuwiex summit faċli għalfejn. Għax aħna rridu nġibu talent lejn Malta, rridu nġibu professjonisti lejn Malta biex kemm il-politiku Malti jekk jista' jkun, kemm il-businessman Malti ikollu opportunitajiet li jitħallat u li jisma' minn professjonisti differenti fis-setturi varji li ħankunu qed nitkellmu dwarhom f'dan is-summit, kunċetti differenti u soluzzjonijiet differenti fejn tidħol is-sostenibilità. So l-għana ħari tagħna hu illi isma' ejja nieqfu nitkellmu fuq pereżempju climate change, ejja wasal iż-żmien illi issa nibdew nitkellmu fuq soluzzjonijiet u x'se nagħmlu biex dawn is-soluzzjonijiet natwawhom. Issa x'setturi varji ħajġu diskussi f'dan is-summit? Għax ovvjament ħafna affarijiet fl-ambjent hawn minn karozzi, electric cars, u Ekku. kulħadd jivvinta xi ħaġa ġdida. Peress li dan huwa l-ewwel summit tagħna fuq skala internazzjonali, importanti li ngħid, u illi ħanifukaw fuq 5 setturi prinċipali. L-idea li ħanamlu hekk għalfejn illi kull settur jintegra mal-ieħor. Mela ħanitkellmu fuq is-settur tal-enerġija fejn inti għandek l-enerġija alternattiva kif ukoll l-enerġija kif nafuha llum. Però apparti minn hekk nafu wkoll li l-enerġija għandha impatt sostanzjali fuq kull pajjiż u din ovvjament tinkludi Malta. Apparti hekk però jekk inti trid tinvesti fl-enerġija għandek bżonn l-investiment. Allura ħanitkellmu fuq impact investing. Mela, l-investituri kulħadd jaf min huma u x'jagħmlu. Ovvjament kull investitur l-ewwel li ma ħajara x'ħajdaħħal u l-flus li se jagħmel. Meta inti qed titkellem fuq impact investing, inti qed titkellem fuq xi ħaġa kompletament differenti. Fejn inti qed titkellem fuq investiment illi se jħalli impatt. U x'inhu l-investiment u x'inhi l-kumpanija fis-settur li aħna qed nitkellmu dwarhom. Mbagħad hemm food security. Food security huwa suġġett li huwa importanti ħafna mhux ġast tal-Malta imma
b'mod globali fej taħtu wkoll inti għandek l-agrikoltura, kulħadd jaf x'qed jiġri fis-settur agrikolu, għandek ukoll l-ilma illi huwa riżorsa naturali illi sfortunatament qed tintilef u wkoll mhux qed nagħtuha importanza, so dan aħna ħanitkellmu fuqu b'mod vast. Ħajkollna wkoll focus fuq iż-żgħażagħ għalfejn. Inutli nitkellmu fuq iż-żgħażagħ u mbagħad ma nagħmluhomx parti mid-diskussjoni. So fl-ewwel ta' Mejju se jkollna sezzjoni, se jkollna workshop dedikat kompletament għaż-żgħażagħ u tfal fejn aħna permezz tal-logħob se nkunu qed nistaqsuhom x'futur huma jridu, kif iriduh u se nisimgħu l-idejat tagħhom. So dik hija oħra, hemm ukoll sustainable tourism, aħna bħala gżira niffukaw ħafna fuq it-turizmu illi huwa settur importanti ħafna. Hospitality huwa vast, ġifri għandek minn lukandi sa ristoranti, bed and breakfasts. So kif nistgħu bħala pajjiż nattiraw turizmu iktar ta' kwalità, pereżempju. Kif l-industrija per se tista' tkun aħjar milli hi llum. U l-aħħar suġġett li ħankunu qed niddiskutu huwa leadership and hope. Għalfej, it-tama l-aħħar li tmut kif jgħidu. So, jekk ma jkonniex bidla bil-mod kif qed immexxu, kemm jekk qed tmexxi pajjiż u kemm jekk qed tmexxi kumpanija, ħanibqgħu fejn aħna. So, qabel kollox irid ikun hemm tibdil bil-mod kif aħna immexxu. U t-tama għalfej, it-tama hija importanti ħafna għaż-żgħażagħ speċjalment, imma mhux biss għandek nies tamparna Malcolm u oħrajn illi għandhom ikollhom opportunitajiet f'industrija bħalma dik tal-industrija green. Semmejt it-turizmu li jkun sostenibbli. Aħna tista' tgħid Malta naħseb jenna l-aħħar 20 sena qisu sena wara sena nippruvaw inkabru n-numri tat-turisti flok il-kwalità. Issa da miegħu ġab ovvjament fil-fema tiegħi diżastru fuq l-ambjent għax hekk ħaġġib iktar nies, trid iktar toroq, trid iktar lukandi, iktar infrastruttura, iktar restaurants u kollox. Taħseb li forsi waħda mis-soluzzjonijiet f'Malta almenu tista' tkun li t-turisti għaw xi ħaġa però hija minima ħafna. Tħallas taxxa żgħira hekk tiġi hawnhekk biex forsi dak li jkun jaħsebha sew qabel jiġi hawnhekk tgħid li ma tix turisti hawnhekk. Mhux dak il-punt imma li t-turisti jkunu ta' kwalità. Għata konna naħseb ħafna nies jiena letteralment jiġu għax jaraw minn għalihom li jkun pajjiż cheap u hekk però l-ispejjeż fil-verità hemmhekk qegħdin, speċjalment fuq l-ambjent. Ejja nibdew minn hawn, taxxa diġà ġifieri hawn l-ecotax li dik diġà titħallas. Però da żgħira, Barcellona u Venezja llewa. Però inti jiddependi Malcolm xi trid fis-Serbija, sustainable tourism. Meta inti qed titkellem fuq sustainable tourism, m'intix qed titkellem just fuq it-turist, imma qed titkellem ukoll dwar il-prodott. Aħna il-prodott tagħna x'ħajkun li se noffru lit-turist biex nibdew noffru iktar turizmu sostenibbli. So, rridu naraw ukoll it-tip ta' turisti li aħna rridu nattiraw bħala pajjiż. Mela aħna bħala pajjiż jiena ħdimt fis-settur tat-turiżmu u dak iż-żmien għalija n-numri kienu importanti, però ma kontx daqshekk konxja fej jidħol l-impatt tat-turist fuq il-pajjiż fl-aħħar mill-aħħar. Ovvjament it-turist huwa importanti għal pajjiżna għalfejn għax jiġġenera l-ekonomija tagħna. So dik ma nistgħux naqtawha mill-equation u jkolli hawnhekk infaħħar ukoll il-Malta Tourism Authority li qed tissapportjana f'din l-event u li temmen fiha kif ukoll anke l-Ministeru. Huwa tajjeb illi bħala MTA tibda tħares lejn daw it-tip ta' konferenzi għalfejn għax huma konferenzi li qed iħallu impatt pożittiv fuq il-pajjiż. F'liema sens, il-kwalità ta' speakers li se nġibu fuq livell internazzjonali, il-kwalità ta' delegati li se nġibu minn barra minn pajjiżi differenti. Meta inti qed titkellem fuq sustainable tourism, hemm min imur għall-estrem. Pereżempju, aħna kellna nies mill-Portugal jew minn pajjiżi oħrajn li ma rridux jiġu Malta pereżempju għalfejn għax iridu jaqbdu l-ajruplan. Ovvjament jien dejjem nemmen fit-triq tan-nofs. Ġifieri il-vantaġġ u l-iżvantaġġ tagħna hu li aħna gżira. So irridu noqogħdu attenti meta nitkellmu fuq sustainable tourism. Għandek kif kont qed ngħid l-industrija illi
hemm fejn tinvesti u ċertu lukandi li diġà bdew jaħdmu dwarhom dawn l-inizjattivi. Pereżempju, nagħtik eżempji konkreti Malcolm. Fil-lukandi jkun hemm ħafna ħela ta' ikel. Mela dak il-ħela ta' ikel jista' jiġi użat b'modi differenti, jista' jiġi reċiklat. Għandek l-ilma pereżempju, sistemi tal-ilma fil-lukandi, l-ilma li jista' jiġi riġenerat u riċiklat u jerġa' jiġi użat. Hemmhekk inti m'għandekx ħela, so aħna rridu nibdew inħarsu lejn dik id-direzzjoni. Again, meta inti qed tħares lejn il-kwalità tat-turist, dawn it-tip ta' turisti li huma li filħu jħallsu se jħarsu xemm fil-pajjiż illi huma jistgħu jigwadanjaw. Ħafna jħarsu lejn il-wellness industry pereżempju, illi hemm ħafna fejn tikber u hija industrija li tħalli ħafna flus fil-pajjiż. Bħala business model, għax inti wkoll semma ħafna drabi li fl-aħħar mill-aħħar in-negozju u business kbar ukoll iridu jkunu on board għax ma jistax ikun tgħid li żgħir jħossib u mbagħad il-business jagħmlu li jridu issa fil-pajjiżi nordiċi fej fil-verità aħna nejru għalihom fejn jidħol l-ambjent. Hemm mentalità daqsxejn differenti, eżempju l-businesses joperaw alright, però jagħmlu ħafna proġetti ambjentali huma hawnhekk jisu bil-kontra. Hekk tiġi kumpanija barranija naraw kif ħantuha tax rebates dawlu ilma jista' jkun b'xejn. Vodi taħseb trid tinbidel daqsxejn il-mentalità tal-Maltin in ġenerali, l-ispeċi kważi jisna tal-laba. Mela, hemm żewġ aspetti mill-opinjoni tiegħi kif wieħed jista' jurhom dawn l-affarijiet. Ejja nibdew nieħduha bħala pajjiż u l-inċentivi għal kumpaniji green li qegħdin f'Malta. L-inċentivi li għandna għal Maltin fis-settur green mhux qed ngħidlek li m'hemmx, però huma limitati. Mela, jekk aħna rridu li din l-industrija tikber f'Malta, importanti li nibdew nagħtu opportunità lil Maltin stess. Issa, ovvjament, maħniex iċ-ċentru tad-dinja, il-verità illi jekk huma kumpanniji minn Nordiċi, jekk huma kumpanniji mill-Asja, jekk huma kumpanniji mis-Saudi Arabia, kumpanniji li qed niltaqgħu magħhom, jixtiequ jiftħu Malta, nemmen li dawn għandhom jingħataw ċans. Issa, li kien għalija, għandek industriji oħrajn fil-pajjiż fejn qed igawdu minn ħafna affarijiet. Però huwa ugwalment importanti li anke jekk huma kumpanniji barranin jingħataw inċentivi għalfejn Malcolm. Jekk aħna rridu nedukaw irwieħna bħala poplu, jekk aħna rridu iktar opportunità bħala poplu, għandna bżonnhom daw il-kumpanniji għalfejn għax aħna naqsin minn ċertu tip ta' expertise, allura bil-fors għandna bżonn lilhom biex aħna nkunu aħjar fil-kwalità tal-prodott tagħna. So, emmek naqbel u ma naqbilx miegħek. Però ma jinkwitax naqra li vera għax għandna kumpanija ovvjament, però mbagħad malli jiġu Malta donhom jadattaw għas-sitwazzjoni kif naħdmu aħna, jisom jinsew fej barra minn Malta forsi. Isu naħseb l-standards we have to set them, mbagħad. Mhux hekk, però ugwalment hawn kumpanniji illi Malcolm mhux jiġu Malta minħabba s-sitwazzjoni tal-pajjiż kif inhi. So meta inti qed tagħmilha ma' kumpanniji illi vera għandhom valuri u jagħmlu f'dak li jagħmlu, ma jiġux Malta. Dik nista' naċċertaħilek. Għalfejn għax jgħidulek aħna f'dak it-tip ta' modell ma nistgħux noperaw, allura noqogħdu l-bot minnu. Problema oħra li għandna huwa is-sajs tal-pajjiż. Però bl-istess mod hemm kumpaniji li huma interessati li jiġu Malta, però huwa diffiċli għalihom minħabba is-sistema Maltija kif inhi. So għalihom diffiċli li jiftħu Malta. Issa jista' l-pajjiż kieku kellna nkunu bila għalu jkun hemm pjan serju. Aħna mdawrin bil-baħar tista' tgħid għandna kilometri ma jispiċċaw qatt. Nistgħu nibdew nużaw il-baħar forsi land reclamation kif suppost. Jew ir-riħ nużaw ħall-ambjent, speċi biex ikonna l-enerġija. Għadaw ma nagħmlux użu minnhom fil-verità. Ġast jisu kollox nitfgħu ġod il-blata law nollu naraw kif ħanġebdu xi ħaġa, imma s-sajż huwa li hu. Badri fil-verità xogħol hawn ħafna u naħseb iżejjed, hemmhekk ħanibqgħu nkabru, t-tiċċim kien fejn toqgħod. Naħseb li kieku il-Ministru tal-Ambjent konvinta li għandha risposta lik. Fil-każ tiegħi li nista' ngħidlek Malcolm hu illi qabel minn kollox
Mela, inti trid tara konta tissemmi iva għandna r-riħ, għandna x-xemx, għandna daw ir-riżorsi naturali u rridu nsibu mezz ta' kif tista' tużom u jekk hux vijabbli li tużom u kif l-aħjar mod li tużom. Mela, jekk ħanitkellmu fuq wind energy, pereżempju, importanti li nkunu edukati dwarhom aħna daw is-sistemi għax huwa faċli li tajt ħanamlu offshore, ħanamlu wind energy, imma nafu biżejjed dwar dik it-teknoloġija, għandek ċertu teknoloġiji minnhom daw, Malcolm, li l-ispend tagħhom hija ta' 10 snin biss. So, x'tip ta' investiment irridu nagħmlu bħala pajjiż biex naraw illi ċittadini tagħna qed jibbenefikaw minnhom. Kif se tinbidel is-sistema once tal-enerġija once li jiġu introdotti daw it-tip ta' sistemi fil-pajjiż. Allura aħna waqt Green Vision li se nkunu qed nagħmlu li ħajkonna nies minn pajjiżi differenti, oħrajn ġejjin minn gżejjer, fosthom gżejjer illi diġà għandhom esperjenza li għalfejn bdew it-triq biex ikunu sostenibbli u sa naraw kif pajjiżna jista' jimxi fuq dawn il-passi. Issa semmejtu kollha ħad iddiskutu il-food security li fil-verità naħseb qisu n-nies ħanitkellmu forsi tal-età tagħna. Sa ftit snin ilu ħadd qisu ma ta' każ għax ikelli hemm kellna kemm ridna, però fix-ħin waslet il-COVID. U sa ċertu punt anke bil-gwerra li nqalat ġewwa l-Ukrajna u hekk rajna li ċertu prodotti jista' jkunu idumu biex jaslu u fil-verità issa jsu n-nies ġew iktar konxji li ma jkunx hemm dik is-security li kellna darba. Taħseb li hija problema eżempju jiena eżempju ma naraħiex tagħmel sens li eżempju it-tiġiġ inġibuh minn ġo ċ-Ċina. U dara kemm qed naħlu u toħloq insomma fuels u dal-affarijiet kollha. Ovvjament vera l-prezz jiġi irħas għal xi raġuni jekk iġġib minn hemmhekk għax mhux ħajġibuh. Imma taħseb li at least bħal Ewropa x'aħna parti mill-Ewropa l-ikel għandu jerġa' jkun priorità għalina l-ispeċi nkunu sostenibbli għalmenu għalina l-Ewropej, għax ma jagħmel sens li ġibu minn naħa l-oħra tad-dinja u tibgħod ngħidu tiġiġ da mhux xi ħaġa li m'hemmx. Volderi. Għadha kif semmejt punt importanti illi bħala suġġett jallaċċa ruħu anke mas-circular economy. Xi tfisser meta nużawha din il-kelma circular economy? Importanti li fl-aħħar mill-aħħar għalhekk huwa importanti li timbotta il-prodott lokali. Jekk aħna nixtru tiġi ġam Malta, issa ma nikolx tiġiġ biex nagħmlu ċara ma tantx. Nikolla flokok. So fejn jidħol il-laħam mhuwiex is-suġġett tiegħi. Però għalhekk għandu ikun hemm iktar inizjattivi biex nixtru il-prodotti lokali. Ma tagħmel l-ebda sens fid-dinja tas-sostenibilità illi ċertu prodotti jiġu importati minn pajjiżi li huma vera l-bot minna. Ovvjament, fejn tidħol food security, għandek il-punt ieħor illi għandek ċertu containers minħabba problemi ta' gwerer u affarijiet oħra illi qed idumu biex jiġu u ovvjament il-prezz dejjem jola tal-ikel. So, imma mbagħad għandek lat ieħor ta' food security għandna problema ta' art illi m'hemmx biżejjed art biex jitkabbru l-ħxejjex. Xi ħaġa li anke Malta qed nibdew inħossuha. Issa, fejn tidħol food security u fejn tidħol l-agrikoltura u għawek nixtieq ngħid li l-Dipartiment tal-Agrikoltura f'Malta jaħdem mhux ħażin biex għalkemm jgħidu ħafna kontrihom, però issa li qed naħdem iktar viġin tagħhom qed lest li jinnovaw fejn jidħol dan is-settur. Għandek il-vertical farming pereżempju. Il-vertical farming huwa just punt wieħed fejn inti qed tuża inqas spazju, inqas art, inqas ħin biex tkabbar il-prodotti. So, irridu nħarsu lejn sistemi differenti ta' teknoloġija biex aħna inkunu nistgħu ntaffu l-problema ta' food security. U dik ovvjament qed insemmilek punt wieħed żgħir fejn tidħol food security. Semmejt is-circular economy, però dan ifhimni isek ma jġalekx taħseb li fil-verità kif konna 30-40 sena ilu konna aħjar. Għax fil-verità konna nirriċiklaw kollox mingħajr ma konna nafu, volderi konna jien niftakarhom għax il-familja tiegħi kellhom ħanut, kienu n-nies iġibu l-kaxxa biex tagħtihom il-perżu ġo fihom, il-flix kien ta' soft drinks iġibuhom lura u jiġi joħodhom lura ta' trakk. Voldri kważi qisna skoprejna l-Amerika issa, meta fil-verità dawn l-affarijiet kienu jeżistu kollha. Dik hi Malcolm,
Diki, etta eżatt. Il-problema x'inhi li l-kapitaliżmu, alright, ġab il-progress. Ħloqna ħafna prodotti u toys u minn kollox ħolqu. Imma il-progress miegħu ġab ir-regress u issa qed inħallsu il-prezz għalih. Wasal iż-żmien illi nerġgħu nibdew napprezzaw il-ħajja kif kienet. Huwa tajjeb illi minħabba l-iżbalji li għamilna mhux bħala Malta qed ngħid fid-dinja illi permezz ta' daw il-problemi kollha qed jinħolqu teknoloġiji biex aħna nkunu nistgħu nibdew insolvu id-danni illi għamilna. Però huwa importanti wkoll illi bħala nies, bħala ċittadini u minnu jekk int politiku, jekk inti business person, jekk int attivist, illi nibdew ngħixu ħajja aħjar Malcolm. U xi tfisser li tgħix ħajja aħjar? U n-nies dak li rridu nurhom, xi tfisser li tgħix ħajja aħjar? Għax jekk tistaqsi 10 persuni ovvjament, kulħadd ħajjgħidlek 10 affarijiet differenti. Però huwa tajjeb li nibdew naħsbu fuqhom dawn l-affarijiet. Però vera n-nies jgħidulek differenti, però naħseb jgħidu fuq hawn Malta. L-ambjent kważi saret ixju għal kulħadd. Għax inti jista' jkollok il-flus imma fil-verità xorta toqgħod traffiku xorta ħassibu hekk kien miljonarju jew hekk kien tifqir. Voldri taħseb li n-nies issa għalmenu saru konxi li hawn problema għax saftidejlu donnu kulħadd kien u ejwa mbagħad naraw. Imma issa għalmenu konxi minna l-affari, sa x'ħajġri u kif ħanamlu storja oħra. Li tkun konxju diġà huwa tajjeb, però li tkun konxju mhuwiex biżejjed. Jiena ma nagħtix it-tort lin-nies illi imorru x-xogħol bil-karozza, għax fl-aħħar mill-aħħar sfortunatament jekk ma tużax il-karozza ma tantx għandek options tajbin. So għalhekk huwa fid-dmir u l-obbligu ta' kulħadd kemm il-politiku, il-business person u ċ-ċittadin illi jaħdmu id fit u nibdew insibu soluzzjonijiet għal dawn l-affarijiet. Again, nerġa' nirreferi għal Green Vision. Aħna u għal GSC, aħna lan tagħna hu illi mhux nagħmlu event u tmut hemm, mhux jiġi xi ħadd tipparla u jgħid kemm qed jagħmel affarijiet tajbin u tmut hemm. Le, huwa wasal iż-żmien illi nibdew nagħtu soluzzjonijiet konkreti u direzzjoni lin-nies. Għax fl-aħħar mill-aħħar you have to lead by example. So, jiena ma nipretendix li il-poplu għandu ikollu is-soluzzjonijiet mingħajr ma għandu informazzjoni. Allura huwa importanti illi nibdew nagħtu l-informazzjoni lin-nies biex jibdew ikunu ċittadini aħjar. Issa wkoll intom semmejtu li f'dan is-summit ukoll ħadd indirizzaw liż-żgħażagħ għax iż-żgħażagħ huma fl-aħħar mill-aħħar iċ-ċittadini tagħna. Tara però xi almenu jien nara ħħishom iż-żgħar ħafna minnhom almenu mhux kulħadd. U miktar tipo conscious mill-ambjent milli forsi qabel ta' qabilna ma kinux qed jagħtu każ. Alla forja ta' qabilna fil-verità kienu jagħmlu recycling awtomatiku. Imma donnu mbagħad qisu intesa' kollox speċi tobi fellejhom daw minn għandu ċertu età. Bellaw ilhom qalulhom intom kontu qed tagħmlu ħażin, issa rridu l-plastiku tal-affarijiet. Għada jgħidulek issa ħana ġew marru lura which is which. Imma donnu żgħażagħ indunaw qisu li Riċenti iltqajt ma' xi ħadd u skantani to be honest għax qalli iż-żgħażagħ m'għandhomx interess fl-ambjent, m'għandhomx interess li jkunu attivisti, żgħażagħ m'għandhomx problemi għax isibu kollox lest. Jiena ma naqbilx ma' dan li qaluli għalfejn. Għax niltaqa' ma' diversi żgħażagħ illi jixtiequ jibqgħu Malta imma ma jistgħux. U ma jistgħux għalfejn għax dak li jridu huma mhux qed isibuh Malta. So il-vantaġġ taż-żgħażagħ hu illi they're open to learn. U huma mhux ġast il-futur imma l-preżent tagħna biex dal-pajjiż ikun aħjar. Sam biex ninkomplu daqsxejn ukoll fuq iż-żgħażagħ fil-fatt hemm ħareġ survey insomma f'Liju li aħna iż-żgħażagħ huma l-inqas kuntenti ġol-Ewropa. Issa aħna għandna l-vantaġġi li għandna l-baħar għandna x-xemx, però xorta l-pajjiżi nordiċi donnu l-iktar li kuntenti alla forja mbagħad dawk għandhom it-templi
tista' tgħid ikun depressed bħala temp. Foldri hemm dik il-isa relationship. Minti tagħtihom tort Malcolm. Le, Inti tagħtihom tort iż-żgħażagħ. Foldri hemm ir-relationship li jekk m'għandekx ambjent sura ħatkun kemm depressed u anka titlaq biex fil-verità għandhom iċ-ċans jitilqu għal pajjiżi aħjar. Jiena f'temp ta' ġimma Malcolm iltqajt ma' 3 persuni differenti kollha għandhom żgħażagħ bejn 18 u 20 sena u 3 li huma ħajjitilqu. Għalfej qed jitilqu żgħażagħ tagħna. Fi żmienna anke aħna konna nitilqu Imma mhux b'derra. Imma mhux b'din ir-rata. U nemmen illi meta inti qed tissemmi l-ambjent jew qed tissemmi l-planning, dawn għandhom impatt fuq il-ħajja tagħna ta' kuljum u din li rridu nżommu f'moħħna il-kwalità ta' ħajja ta' kuljum hija hemm għal kulħadd, għat-tfal, għaż-żgħażagħ, għan-nisa tamparna u anke l-anzjani. Kulħadd għandu dritt jgħix ħajja b'dinjità. U l-istess iż-żgħażagħ tagħna. Però fejn tidħol iż-żgħażagħ, jekk aħna vera rridu nżommuhom liż-żgħażagħ, ejja nagħtuhom opportunitajiet. Hemm opportunitajiet hemm barra. L-industri mhumiex ġast 4 industri li għandna bżonn hawn Malta. Iltqajt ma' żgħażagħ illi ħajjitilqu daw għandhom opportunitajiet barra minn Malta fejn jidħol is-settur tas-sostenibilità. Aw Malta m'għandhomx dik l-opportunità. So aħna li rridu illi din l-industrija tibda timbena f'Malta. U f'dan is-summit ukoll ħadd għamlu hemm ħajjiġi forsi diskuss għax kif għedna faċli tgħid li kulħadd trid l-ambjent hekk, però li ma jistax ikun kollox one size fits all fis-sens ir-realtà ta' Malta ma tista' qatt tkun ir-realtà tal-Ġermanja. Wadrejt kulħadd irid jadatta mbagħad x'inhu l-aħjar għalih fil-verità bħala sostenibilità ta' pajjiż. Għax tkun naħseb żball jien li nagħmlu eżempju bħalma ġieli jsir f'liju liġi għal kulħadd. Ma jistax ikun. Ma taħdimx hekk Malcolm, l-ewwel nett kull pajjiż għandu id-diffikultajiet u l-vantaġġi tiegħu. Issa aħna il-vantaġġ li għandna huwa s-sajs tagħna. Iltqajt ma' diversi investituri, kumpanniji li jridu jużaw lil Malta bħala pjattaforma biex jagħmlu pilot projects għalfejn. Għax inti hawnhekk f'dal pajjiż jekk biex tagħmel pilot project, ir-riżultat ħajdum ħafna inqas li kieku inti tiġi biex timplementaħ f'pajjiż bħal Ġermanja pereżempju. So dak huwa l-vantaġġ tagħna. Permezz ta' daw il-pilot projects Malta tista' tigwadanja ħafna. Il-Gżira Għawdex pereżempju. U daw qed nitkellmu fuq proġetti kemm fuq livell ta' recycling, ta' enerġija, tant hemm teknoloġiji differenti hemm barra Malcolm li diffiċli nsemmihom kollha. Però aħna is-sajs tagħna hu ta' vantaġġ għalina u rridu nagħmlu użu minnu. Issa, jekk inti pereżempju ħanitkellmu fuq iċ-Ċina, jew fuq Saudi Arabia, jew il-Middle East, hemmhekk hemm problemi differenti. Fejn jidħlu dawk il-pajjiżi, fejn tidħol it-teknoloġija, l-avvanz tagħhom, aħna laqas biss noħolmuh. Però mbagħad għandek il-human rights. Il-human rights ukoll parti mill-SDGs. So għalhekk qed ngħidlek kull pajjiż għandu id-diffikultajiet tiegħu. L-SDGs. L-SDGs. Li jkunu jafu eżatt in-nies. Mela, l-SDGs huma il-maħluqin mill-United Nations Sustainable Development Goals. X'inhuma da Sustainable Development Goals? Mela, inħolqu dal-17 Sustainable Development Goals fi għandek li kulħadd għandu jkollu dritt għall-ilma, ugwaljanza, kwalità ta' ħajja, illi m'għandux ikonna poverty, mhux tiġini l-kelma bil-Malti. Ma jkunx hawn faqar. Ma jkun hawnx faqar, u kull pajjiż irid jimplementa liġijiet, sistemi biex il-pajjiż ikun sostenibbli għalhekk 17 SDG goals. Buċċi minn qudiem ngħid li wieħed mill-persuni li kitibhom se jkun il-keynote speaker tagħna, Mark Buckley, wieħed mill-ewwel studenti ta' Igor għal min jafu. So u dan bażikament li se jagħmelu se jara il-Malta kif inhi. Diġaġi Malta ġifiri jaf xanna u x'mannix il-cranes romma wiċċu wkoll meta kien. Ma jarax biex ma jaraħħux. Però kif aħna bħala pajjiż nistgħu nkunu aħjar billi kif u x'nistgħu nimplementaw minn dawn il-17 SDG goals. Issa
inti daw il-goals mhux qegħdin just għall-gvernijiet, qegħdin hemm ukoll għall-kumpanniji biex jimplementawhom fuq livell iktar ta' business. Fis-summit ħajjiġi diskuss eżempju għax ifhem l-lum ħafna riċerka li fejn ikollok ambjent verament ħażin tipo maħmuġ, arja ħażina, jien naf taħraq it-tarmak ġo nofs in-nies insomma. Dat jirriżulta f'mart serju iktar fosthom il-kanser, apparti il-mart relatat man-nifs. Ta' forsi ħajġi diskussu wkoll għax naħseb in-nies ġielhom ma jkunux konxji wkoll xi ħsaret issir fuqhom b'mod ħin kollu. Nerġgħu naqbżu għall-planning. Il-planning iġib miegħu diversi diffikultajiet, apparti l-impatt illi inti is-suq fejsu is-suq dejjem ħatara l-krejnijiet ma' wiċċek u l-binjoli. Però għandek mart kroniku li joħloq. So l-impatti huma differenti, però jiena ma nagħtix it-tort lill-industrija lanqas. Għalfej, għax jiena iltqajt ma' żviluppaturi li lesti illi jużaw prodott minn flok ieħor pereżempju, però mhux faċli għalihom jagħmluha, mhux qed ngħidlek li huma vittmi tifhimniex ħażin. Le, mhux. Però m'għandhomx inċentivi u bħala pajjiż maħniex lesti illi noħolqu sistemi biex l-industrija tad-development tkun iktar sostenibbli. Issa fejn jidħol il-mart, aħna iktar milli importanti ħafna il-mart, ħanitkellmu fuq it-tama and leadership. Qed naħdmu fuq xi ħaġa oħra fejn tidħol is-saħħa, però f'dan is-summit iktar fuq saħħa mentali li se nitkellmu. Fil-fatt għandna żagħżugħ ta' 18-il sena illi meta kellu żagħżugħ Ingliż illi meta kellu 13 jew 14-il sena, ġifieri jien ta' 13 u 14-il sena kelli mhux moħħ irriħ, dejjem basketball kont dak iż-żmien. Ħoloq NGO for mental health għaż-żgħażagħ. Tista' timmaġina u għalija huwa idolu tiegħi għalfejn għax minna ta' daqshekk żgħira rid jgħin lil sħabu fl-iskola biex jagħmel awareness fuq mental health. Fil-fatt istandu ħafna jnuna mill-Gvern Ingliż huwa ta' eżempju għaż-żgħażagħ tagħna biex ukoll ma jistħux ifittxu l-għajnuna meta jħossu li għandhom bżonn. Issa biex niġu biex nagħlqu l-programm għax semmejt ħafna punti interessanti u konvent ħajkun summit li fih ħafna informazzjoni li hopeful il-politiċi mbagħad jibdew janalizzaw affarijiet li jiġu diskussi biex ovvjament jimplementaw dak li hu tajjeb għal Malta. Tixtieq forsi l-aħħar messaġġ tiftaħ fuq xi ħaġa oħra fuq is-summit li ħajsir? Il-messaġġ. Tappella n-nies ukoll biex speċi jgħinu fl-aħħar mill-aħħar għall-ambjent tagħna l-koll. Għalaqta bit-tajjeb Melkin. Wala. Aħna l-event tagħna hija miftuħa għal kulħadd. Ovvjament nixtiequ l-konkorrenza tal-komunità Maltija, ħajkun hemm diversi barranin. L-idea tagħna hi illi il-Malti jitħallat mal-barrani biex nedukaw lilna nfusna u naraw kif aħna nistgħu nkunu aħjar. Ovvjament għal-business community din hija wkoll opportunità għalfejn għax kellna diversi kumpanniji li jridu jiftħu Malta jew iġibu il-prodotti tagħhom lejn Malta, però nixtieq nagħlaq biex ngħid li nkunu ċittadini aħjar hija responsabbiltà ta' kull wieħed u waħda minna, tibda minni u minnek Melkim. So ma rridx inkun dik il-persuna li nitfaħħa biss fuq il-politiku, le, il-politiku, the business community, l-attivist u ċ-ċittadini. Nirringrazzjak ħafna Sabrina tal-li kont magħna u konvent li ħajkun suċċess dan is-summit u forsi l-qudiem ukoll ikollok iktar summits bħal daw. Grazzi. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla u nħeġġukom tarawna wkoll il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.